Savonex tħol futi. Mela, illum ħanitkellmu fuq il-dekupaġġ kif inwaħluh u jarawni wkoll inwaħlu għal napkins qegħdinaw, right? Mela Marilyn. Hello Marilyn. Ħankunu qegħdin waħlu din il-karta li bażikament hija rice paper. Ħanibdew x'għandna bżonn. Mela, jiena nuża il-finishing coat. Bażikament li huwa apparti li huwa sealer huwa wkoll tajjeb biex intuża bħala kollha biex tagħmel id-dekupaġġ. Li għamiltu ġo bott minn taż-żeba li kien speċjali u tfajtu fih biex ikun iktar komdu biex naħdem bih. Għandi bżonn ovvjament il-pinsel, ġibt ċarruta biex ġas ikun hemm il-ċarċi nkun nista' nimsaħ u wkoll imqas biex qtajt it-trufijiet tal-karta. F'dal-każ il-karta kellha trufijiet bojot u dak m'għandix bżonn allura neħħitu. U issa nibdew mill-proċess ta' kif nagħmlu l-istampa imwaħla mara. Mela, li rridu nagħmlu l-ewwel ħaġa nagħtu passata bil-finishing coat. Issa peress li din hija rice paper u l-karta hija b'xi mod naqra ħoxna, allura ma nibżgħux nagħtu kollha, mhu ħajjiġri xejn. U anke jkun hemm partijiet li jkunu nieqsin peress li r-rice paper tixrob il-kollha minnha fiha, allura mhux ħajkollna problema li l-karta mhux ħatoqgħodilna sew. Issa wara li nagħmlu din il-karta ħankun qed nispjegalkom ukoll tipi differenti ta' karti li nistgħu nużaw għal dan it-tip ta' xogħol. Issa. Kollha lesta, kull ma ħanagħmel jiena issa iddeċidejt il-karta ma nagħmilix fin-nofs tal-biru, ma nagħmilha ftit iktar il fuq biex peress li hemm il-mejta qudiema l-istampa tkun tidher xorta. Issa jien li qed nagħmel qed nillixxa kif nista'. U minn hawnhekk jien ħanaqbad il-pinsell u ħanerġa' ntih ftit finishing coat u nibda min-nofs. U r-raġuni li jiena nibda min-nofs hija li jekk ikollna bżieżaq nkunu nistgħu nneħħuhom min-nofs il-barra u min-nofs għal fuq u l-isfel. F'dal-każ qegħdin immexxu l-karta u nneħħu l-arja li hemm tagħha dan il-mod. Saħa tgħiduli ma tal-karta xorta ħajibqa' jidher. Iva, imma li ħankunu qegħdin nagħmlu iktar il quddiem ħankunu qegħdin inneħħu wkoll l-arja, apparti nneħħu l-arja u nneħħu trufijiet, tinstewx li aħna ħanużaw tipi differenti ta' kuluri u f'dal-każ ukoll ħanużaw l-stenciling, ir-raised stenciling u wkoll tipi differenti ta' wax. Allura it-tarf li għandna hawnhekk ta' bejn iż-żeba u l-karta hemmhekk ħanitilfuh bl-effetti li ħankunu qegħdin noħolqu f'episodji oħra. Xi ħaġa oħra li jiena nieħu ħsieb ukoll fejn jidħol id-dekupaġġ meta tinxef il-kollha meta l-karta tkun weħlet posta biex niftehmu, niċċekkja jekk il-karta tkunx qabdet minn kullum kien fil-każ nerġa' nagħti passata oħra bil-finishing coat fuqha. U hekk għandna l-karta imwaħla u lesta.
il-rice paper lesta imwaħla tinħalluha tinxef bħalissa u hawnhekk ħantikom eżempju ta' ftit karti li tistgħu tużaw biex tagħmlu d-dekupaġġ. Mela, kif tkellimna, din hija tip ieħor stampa oħra ta' rice paper li di ġa tkellimna fuqha diġà biex waħħalna di bażikament. Issa, karti oħrajn, dawn huma karti li ġeneralment tixtrihom biex tagħmel scrapbook. Fil-fatt għandhom it-tipa fuq il-ġixnaħat. Imma l-istampi tant huma sbieħ li inti tista' bażikament tuża lilhom ukoll minn fuq naħa waħda ovvjament, ġifri jekk tippreferi l-uċuħ ta' dawn it-tfal tista' twaħħal lilha jew tieħu partijiet minnha. U fuq wara għandek din il-print. Issa f'dal każ aħna nistgħu nużaw ukoll dan it-tip ta' pattern biex jiġi jikkumplimenta id-dekupaġġ li għandna hawnhekk, imma fil-każ tagħna ħankunu qegħdin nużaw iż-żeba biex nagħmlu dak ix-xogħol. Issa, karta oħra hija faċli ħafna bażikament hija karta A4 printjata jew bil-kulur jew inkella ovvjament black and white. U dawn huma tipi ta' karti, dawn huma stampi li jiena niżilt minn fuq l-internet, printjajthom u nista' nużhom biex nagħmel id-dekupaġġ bl-istess mod li kont qed nagħmel ir-rice paper. Karta oħra hija wrapping paper u f'dal każ din hija wrapping paper li tista' tintuża mill-ġixnaħat. Għandek in-naħa fejn għandek il-blu li huwa l-kulur primarju u hawnhekk għandek il-kannella li huwa l-kulur primarju. U inti tista' tuża jew naħa jew oħra jew inkella tuża il-blu biex tagħmel il-frame jekk inti beħsibek tagħmel il-dekupaġġ mara kollha u mbagħad tuża l-kannella biex tagħmel il-bibien. Dawn huma eżempji żgħar li intom tistgħu tużaw. U fl-aħħar dawn huma napkins. Bażikament nistgħu nagħmlu anke napkin dekupaġġ. Kif nagħmluh? Mela, napkin ġeneralment ikollha jew tnejn jew tliet karti fuq xulxin. Il-karta ta' wara aħna din irridu nneħħuha. Allura fejn l-abjad biex niftehmu dak jitlaq kollu. U r-raġuni li jekk inti ħażhom il-layers kollha tal-karta, il-karta ħad titkemmixlek mill-ewwel meta inti ħad applika. F'dal każ din in-napkin ħankun qegħdin nużawha biex nagħmluha anke dekupaġġ fuq il-pumi biex fl-istess ħin tkun qiegħda tikkumplimenta l-istampa li għandna hawnhekk. Nfakrukom biex tagħmlu subscribe fuq YouTube channel tagħna u tgħaddu l-kummenti tagħkom. Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla.